Il-kellim għall-ekonomija tal-Partit Nazzjonalista Evan J. Bartolo ikkritika l-pjan tal-Gvern li jħarrax l-azzjonijiet kontra min qed jabbuża bil-kirjiet. Il-Gvern kien ċar li mhux aċċettabbli li f'appartamenti li suppost jgħixu 6 min-nies jiddaħħlu 20 ta' persuni, ħafna drabi dawn huma persuni ta' nazzjonalità barranija. U Time Up ukoll qal lil dawk li llum qed jikru flet lil 30 ruħ. Bartolo xejn mhux bitu din u jrid li fejn ikunu nforzati r-regoli, il-Gvern saħansitra jagħmel tajjeb għat-telf li jista' jkollu min abbuża. Skontu jekk il-Gvern jinforza aktar irid jara x'se jagħmel biex id-dħul ta' min abbuża ma jkunx affettwat. U qed jgħidilhom issa Time Up. X'ħajamlu n-nies? Dak li qed jistennew jisimgħu. Jien nippretendi li Robert Abela jgħid iva Time Up, però min qed jagħmel min għandu 30 ruħ u se jkollu jniżilhom għal 6 ruħ, għal 6. Min fejn se jġiba d-differenza? F'kif ħajidħol il-Gvern? Kif se jgħin il-Gvern? X'ħajamel il-Gvern? Nhar il-Ħadd Bartolo attakka l-inizjattivi tal-Gvern fosthom dawk maħsuba biex jgħinu lin-nies, fost dawk fil-mira tiegħu kien hemm il-Ministru għall-Ekonomija. L-Onorevoli Silvio Xkembri qed iħabbad bid-bib, qed jitkellem man-negozjanti li jimportaw l-ikel. Għalfej, għax qed jieħu inizjattiva biex jara kif se jraħħas il-ħajja. Ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu ara x'ħadd tagħmel ħatraħħas il-prezzijiet. Mela waqt li kollox qed jola qed ngħidulu raħħas il-prezzijiet.